Fil-Parlament il-lejla bdiet id-diskussjoni fuq mozzjoni mresqa mill-Partit Nazzjonalista li fi kliem ix-Shadow Minister tal-Ġustizzja li ressaqa, Carola Aquilina, għandha lan li saħħaħ il-libertà tal-espressjoni u tipproteġi l-ġurnaliżmu f'Malta. Huwa qal id-direttiva mresqa mill-Unjoni Ewropea dwar dan il-għan ġiet adottata minn Malta b'avviż legali. Qal li Malta kienet l-ewwel pajjiż li adottata, iżda Dr. Aquilina qal li kien ikun aktar ġust li d-direttiva daħlet permezz ta' liġi diskussa fil-Parlament. Dr. Aquilina qal li l-Oppożizzjoni qed tara li tressaq lanqas ammont ta' emendi iżda li dawn ikunu sinifikanti għaliex l-Oppożizzjoni trid tilħaq ftehim mal-Gvern. Permezz ta' mozzjoni mresqa fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti fuq it-tisħiħ tal-libertà tal-espressjoni u tal-protezzjoni tal-ġurnaliżmu f'Malta. Fil-mozzjoni l-Oppożizzjoni qed tipproponi li fil-waqt li l-avviż legali tħalla fis-seħħ, il-Gvern jagħmel konsultazzjoni pubblika dwaru u dwar il-konklużjonijiet tal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard qal li l-Gvern mhux jaħrab li jiddiskuti din il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni għax huwa Gvern Laburista li fost oħrajn neħħa l-libel kriminali u traspona direttiva anti-SLAPP. Qal li bil-ħidma tiegħu il-Gvern ra li kien l-aktar attiva u ta' kontribut fil-qafas tal-Unjoni Ewropea biex finalment Malta kienet l-ewwel pajjiż li daħlet id-direttiva Ewropea fil-liġijiet tagħha. Qal li l-liġi ma tridx tiddefendi biss il-libertà tal-espressjoni, imma trid tiddefendi wkoll lil dawk li jispiċċaw majra pubblikament li fuqhom jingħati l-gideb anke fil-midja bis-saħħa tal-libertà tal-espressjoni. Qal li l-ġurnaliżmu serju mhuwiex dak li jagħmel ċertu nies li jżebilħu lin-nies bla doċċ u wara f'ċertu każijiet ikollhom jirtiraw il-kliem li qalu. Il-Ministru Attard qal li dawk li abbużaw mid-dritt tal-libertà tal-espressjoni huma l-aktar li jagħmlu l-ħsara. Qal l-Gvern huwa favur konsultazzjoni pubblika u li din tisma' anke l-opinjonijiet ta' dawk li ġew abbużati f'isem il-libertà tal-espressjoni. Qal li l-libertà tal-espressjoni hija dritt fundamentali f'soċjetà demokratika, imma trid tiġi eżerċitata b'mod responsabbli mingħajr ma ssir ħsara minn dawk li abbużaw minnha.